Qed nagħmlu l-festa bis-solennità kbira ta' Alla wieħed fi 3 persuni. Alla tagħna mhux waħdu. Alla tagħna joboda s-solitudni. Alla tagħna huwa relazzjoni. Alla tagħna huwa 3 persuni li jirrelataw flimkien. U l-kwalità tar-relazzjoni, il-mod ta' kif jirrelataw, aħna nispjegawh u nsemmuh b'kelma fraġli dgħajfa ħafna li ngħidulha mħabba. Mhux kif nifhmu aħna u kif ngħixu aħna, bil-wies iktar minn kif nifhmu aħna u kif ngħixu aħna. U din l-imħabba kbira li tmur lilien minn kif ngħixu aħna, nħossu aħna u nifhmu aħna, u rijilna Ġesu nistgħu nduquha ftit meta nħarsu lejh fuq is-salib. M'hemmx imħabba ikbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U 3 persuni kontinwament jagħtu lilhom infushom lil xulxejn. Mhux se nidħlu fl-istudju tax-xjenza, imma dak li qabel kien il-prinċipju ta' relattività ta' Einstein, ma nafx jekk qatt smajtu biha, li kull ħaġa hija marbuta għandha x'taqsam mal-oħra. Illum iktar u iktar l-iżviluppi ta' dak li nsejħulu il-fiżika kwantistika, l-quantum physics, li kollox hu marbut flimkien, m'hemm xejn li huwa għalih waħdu. Fejn jidħlu l-bnedmin li għandhom il-libertà, dan jgħod ukoll. U aħna nsejħulu imħabba. Aħna nsejħulu ħniena. Aħna nsejħulu maħfra. Aħna nsejħulu aċċettazzjoni ta' xulxin. Kemm hi sabiħa dik id-definizzjoni li jagħti Alla nnifsu lil Mosè fl-ewwel qari li smajna. Jahwe, Jahwe. Alla li jgħader u jħenn, Alla li jaħfer, Alla li ma jadabx. Hemm 4 kelmiet bil-ludi qawwijin ħafna, ħafna, ħafna. Alla li huwa ħniena, Alla li huwa ġuf, li jħaddan jilqa' fih lil kulħadd, Alla li huwa gratuità, Alla li jagħtu jħobb xejn mingħajr ma jistenna lura, u Alla li huwa fedeltà. Aziza Lorna, illejla inti se tidħol dan iċ-ċirku, se tipprova tidħol hemmhekk bejniethom, bejn Alla l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Forsi aħjar ngħidu se jdaħħluk huma ġo dan iċ-ċirku ta' relazzjonijiet ta' mħabba. Ma li ben inti l-maħbuba tal-Missier. Ma l-Missier int se tħobb ħafna ulied. Ma l-Ispiritu Santu inti l-imħabba fil-komunità tiegħek u fil-missjoni tiegħek, fil-konsagrazzjoni għażiża bħala għaddejja taċ-ċenaklu. Hekk naħseb illi is-saċerdoti huma dawk fost il-ħafna sejħat oħra u vokazzjonijiet oħra illi jirrappreżentaw l-iktar lill-liben in persona Kristi bħala ras u in persona ekklesje f'isem il-Knisja. Is-saċerdotu dak illi huwa identifikat mal-persuna ta' Ġesu. U inti ser tidħol diġà dħalta, imma illum l-Ispiritu Santu se jissiġillak, l-Ispiritu Santu se jikkonsagrak. Ser tidħol dejjem iktar f'din id-dinamika ta' għotja u imħabba li hemm fit-Trinità u li dawn is-saċerdoti li hawn hawnhekk bid-djufijiet kollha tagħna, bid-diffikultajiet kollha tagħna, ippruvaw jistragiljaw u għadhom jippruvaw jistragiljaw biex jgħixu ħalli jkunu verament ripreżentazzjoni ta' Ġesu illum, anki fil-limiti kollha,
fil-limiti kollha illi l-ħajja jew aħjar il-providenza tal-Alla iddaħħalna fihom. Il-mulej jagħtik il-grazzja li din il-konsagrazzjoni, dan id-don, dan ir-rigal li qiegħed jagħtik illum tgawdih verament. Tgawdih fisser tkun ferħana bih, jagħmlek ferħana. Għax m'hemmx ferħ ikbar milli inti tagħti lilek innifsek lil dawk illi jippruvaw jagħtu totalment lilhom infushom għas-salvazzjoni tad-dinja. Serraħ rasek, jekk jista' jiġik dubju minn kollox, serraħ rasek li hawn ħafna hawnhekk li se jitolbu għalik. Hux veru? Hux veru? Se jitolbu għalik għax iridulek il-ġid u se jitolbu għalik għax għandhom bżonnok ukoll. Mhux hekk? Allura jaqblilkom titolbu għalija, jaqblilkom. Nirringrazzjaw lil mulej.